Fl-aħħar ġimgħat Franza esperjenza bidla fil-presidenza tagħha kif wara diversi snin ta' tmexxija konservattiva taħt Nicolas Sarkozy, il-poplu għażel lis-soċjalista François Hollande biex imexxih. Fl-qam tella mis-Segretarjat Internazzjonali tal-Partit Laburista kienu diskussa l-implikazzjonijiet u l-effetti li din id-deċiżjoni tista' tħalli fuq il-pajjiżi tal-Ewropa. Is-Segretarju Internazzjonali Alex Chiberra-Strigona semma kif bil-vot tal-poplu Franza għaddiet minn bidla radikali fejn il-pajjiż inqala minn mal-Ġermanja. Il-Franċiżi fil-maġġoranza tagħhom rridu li jkun hemm president soċjalist ġdid li ħajbiddel ħafna affarijiet. Għadna rridu naraw dawk ħan niddiskutuhom. Imma mbagħad ħan naraw il-konsekwenzi tagħha di. Franza ġdida, allura Ewropa ġdida, ħan naraw Ewropa li ħadd inqala mill-aks tal-Kanċilliera Angela Merkel għal tkabbir, għal growth illi jrid François Hollande, dal-moment hawn dibattitu qawwi fiha din. L-eks ambaxxatur Malti għal Franza Vince Camilleri tkellem fuq il-mod kif Hollande diġà wara li jrid isaħħaħ ir-relazzjonijiet mal-Ġermanja, fl-istess ħin diġà għamilha ċara li l-livell soċjali se jkun qed itih importanza kbira. L-dikjarazzjonijiet ta' Hollande kienu ċari. Rrid ikun il-President tal-Ġustizzja li jelimina d-diviżjonijiet enormi li nħalqu fi Franza bl-amministrazzjoni ta' qabel fejn kellek nies li qegħdin ibatu ħafna kawża tal-awsterità u oħrajn klassi oħrolja li kienet qiegħda tkun protetta kważi wkoll anke b'allegazzjonijiet serji ta' korruzzjoni. U allura kien hemm diviżjoni qawwija fil-pajjiż, diviżjoni soċjali naturalment. Allura dik kienet id-dikjarazzjoni tiegħu. Nikita Lamangom il-Forum Żgħażagħ Laburisti tkellmet fuq il-mod kif François Hollande mexxa l-kampanja tiegħu b'enfasi partikolari fuq il-qasam edukattiv u l-integrazzjoni taż-żgħażagħ fid-dinja tax-xogħol, kif ukoll biex jonqos ix-xogħol prekarju. L-ekonomista Alfred Mifsud indirizza d-dilemma bejn il-miżuri ta' awsterità li daħħal l-eks President Sarkozy u tkabbir li rrid joħloq il-President attwali Hollande u sostna li l-bidla li se ssir se tkun dik li jerġa' jkollna Ewropa normali u mhux żbilanċjata. Attenda wkoll din l-attività l-Ewroparlamentari Laburista Edward Cicluna li tkellem dwar is-sitwazzjoni ekonomika u kif din qed taffettwa sew lill-Ewropa kif ukoll lil pajjiżna.